Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet nida sejħa għall-interess għall-ideat u soluzzjonijiet diġitali innovattivi biex titjieb il-ġestjoni tat-trasport f'Malta. Din l-inizjattiva li tiforma parti mill-inizjattiva Reshaping Our Mobility u għalhekk hija miżura oħra mwettqa minn dan il-pjan issejjaħ għall-individwi, kumpaniji u akademiċi li għandhom idejat innovattivi biex jipproponu soluzzjonijiet diġitali għall-immaniġjar tat-trasport. Din is-sejħa ġiet imħabbra waqt żjara fil-faċilitajiet ta' World Pro Racing fejn qed jintużaw renders ta' postijiet u toroq Maltin żviluppati minn Simtech.dev fuq simulators avvanzati. Din it-teknoloġija għandha applikazzjonijiet diversi bħal skopijiet edukattivi u ta' taħriġ kif ukoll għal promozzjoni ta' sewqan aktar sikur. Il-Ministru Chris Bonnet spjega kif proġetti ta' persuni individwali u akademiċi jistgħu jibbenefikaw minn massimu €20,000 fil-waqt li startups, SMEs u kumpaniji jistgħu jgawdu sa €50,000 għal kull proġett. U ħeġġeġ lil daw kollha li għandhom idejat oriġinali dwar kif jistgħu jagħmlu il-ħajja aktar faċli lin-nies bħal pereżempju kif in-nies isibu parkeġġ jew traffic management systems biex japplikaw għal dan il-fond. Idejat innovattivi, mhux se neskludu l-ebda idea, jiġifieri qed nistidnu n-nies li anke kollhom idea li forsi jaħsbu li hija too much, jibgħatu ilna xorta, jibgħatu ilna ħriġna l-expression of interest biex naraw x'idea taw speċjalment miż-żgħażagħ tagħna u l-appellu għal iż-żgħażagħ biex ituna daw l-idejat ħalli permezz ta' digitalizzazzjoni b'sistema diġitali nistgħu nimpruvjaw il-mod kif nimxu fit-toroq tagħna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kurt Farrugia saħaq kif b'dan se jiġu attirati l-aqwa mħuħ kreattivi u teknoloġiċi f'pajjiżna. Kemm jekk traffiku, kemm jekk last mile delivery, jew inkella anke apps, jew inkella data-driven solutions għal sitwazzjoni fit-toroq tagħna jimxi l qudiem japplika għal dan il-fond li ħankunu qed nallokaw u naraw li l-idea ta' startup, l-idea ta' persuna individwu jew akademiku, inkunu nistgħu ngħinuha permezz ta' fondi li qed nallokaw biex insaħħu is-settur ta' trasport ġo pajjiżna. Fost l-ideat li jistgħu jiġu sottomessi hemm soluzzjonijiet intelligenti għal parkeġġ, skemi ta' mobilità sostenibbli inkluż carpooling, żviluppar ta' applikazzjonijiet u pjattaformi diġitali biex jintegraw mezzi ta' trasport differenti, teknoloġija, sigurtà fit-toroq u soluzzjonijiet għal konnettività aħjar. Il-proposti għandhom jintbagħtu sa 30 ta' Settembru 2025 fuq innovate.tm@transportmalta.gov.mt.